bil-mod dejjem dejt niprova u wieħed mill-chefs telaq u Mario beda jinkwieta dal-boss qatlu smatlu toqgħodx fit-chefs, qatlu ħanejnhom jien fik-ċina, qatlu naħseb platti u ngħinhom. Għallu kif għatlaħħa? Qatlu ħanaħseb platti u ngħinhom. Bob u bdejna, u bdejt ngħinhom. U dan Elias beda jieħu paċenzja bbieta vera. U daf daqqa waħda Elias kien jagħtem qal Madonna għandi żaqqet ġani wisq. Qatlu mhux toilet jew, taf kif? Qalli le, qalli ma nafx għandi u blum waqa' mal-art. Inti po, la m'hemmx ġara lu da. Ħaduh l-isptar u reġajna. Sina nafu li kellu cancer ġol l-istonku. Bil-listija. U da sekk. Character, self-esteem, il-restaurant beda jmur lura, ħafna taħwit. Character self-esteem tiegħu ġifieri. Tiegħu. Because believe it or not, Elias għadu ħajsallum, please note, he's one of strongest men I know. Ġifieri aħna nitkellmu 10 years ago, kellu 70. Chef tal-bliħ kellu 70 sewa. Kien jaħdem 12 sija kuljum, da għadu sallum ġifieri tajlu biex jaħdem 12 sija għadu mamlok. Imma kien magna. Pero meta sar jaf li kellu l-marda kien ma kienx qata qalbu, pero kien bidel. Jisu ma kienx focused. Allora bdiet tiġi dik l-awkwardness, jiena ma rridx tinsaqsih fuqha u naraħ ikun qed isajjer jibda jżomm l-istonku u xorta jiġi għax-xogħol. U mbagħad niftakkar konna ngħidlu l-ostra men, x'ħan nagħmlu s-sadaf kif kien. U jiena kont naf l-ewwel wieħed il-boss laqas biss kien jabda żmien. Għalli jekk tajti xi ħadd qalli ħażin għalik. U dan għamel xi 3 xhur 4 xhur. Cancer ġol istonku, jiġi għax-xogħol kuljum, qisu mhux hu. Sewa. U insomma, to make a long story short, da mbagħad kien ħażin għaġeb. U kien jiġi kuljum kollu jieqaf da mbagħad. Ġabu xeffijiet oħrajn, tifhem biex jitalmu. Kien jiġi kuljum hemmhekk fil-break, jota ħares lejja hekk bil-qiegħda, ħares lejjek. U jgħidli dak mhux hekk, dak mhux hekk, dak hekk. Da bil-kimo u hekk ġifieri, da kien marit mejjed u kien jiġi hemm kien jgħidli quello non devi farlo così, quello lo fai così. U kien joqgħod ħares lejja lej kollu, ta' flok imur fis-sodda jistrieħ. Kien joqgħod fil-kantuniera bil-qiegħda x'ma kienx jiflaħ u jien insajjar. Miegħu. Madonna, qed inħossni qed nara film. Mela, tlaqna?